nixu għal-naħa l-oħra tal-istudio fejn għanna Liċkan. Liċkan, smajtu il-dialet siħbi. Liċkan, protagonist li għanna il-lum li jismu Beppe. Kif int Beppe? Tajjeb. Tajjeb ħafna? U minn fejn inti inti? Minn. Mid-dar. Mid-dar. Mhux ovvjaw. U d-dar tiegħek fejn mibnija? Fit-triq. U triq fl-ma raħal hieda? Biżassa street. Taslima. Eh. Mal-Wanderers mela żżomm. Taf min huma? Taslima fil-futbol. Ma min iż-żomm fil-futbol? Tgħid li x'iż-żomm ma' min? Jien ma nżommx futbol. Ma ħadd fil-futbol? Le. Ħadd. M'għandik xi plejer favorit tiegħek? De. Imma kantant favorit tiegħek? Tista' tgħidli min? Kiana. Eħe? U kantant oħra? Maltija? Maja. Maja? Maja Maltija? Maja. Maja da żejra? Naħseb xi 12 jew 13 jew xi ħaġa. Jew xi ħaġa hekk. Imma teenager. Jew le. Teenager tiġi? Jekk għandha 13 jew 14. Int kemm għandek żmien? Sitta. Sitta. Mela m'intix teenager. Tu taf kemm fadallek biex tkun teenager? Seb oħra. Fadallek nara. Imma sissa diġà taf tkanta ħafna le. U xi tħobb tkanta l-iktar? You raise me up. Tajjeb ħafna. Imma dak it-tip illi fl-aħħar kulħadd ħajbda jċabċab mid-dar minn Biżazza Street għal Republic Street. Kull imkien. In-nanna. In-nanna, ejja. In-nanna u kulħadd iċabċab għalija. Kulħadd. Tajjeb. U jien ħanċabċab ukoll mela. Mela, nista' noqgħod hawnhekk jien, nisimek. Tajjeb, mela jien ħanoqgħod hawn, ħanqum ftit. Mela jien ħanoqgħod hawn. Tajjeb. U ħanoqgħod nisma' lilek tkantanna You Raise Me Up. Signori, għalikom live fuq Xift, Beppe. Thank you.
Prosit, eh? Eja wahda ħdejja. Prosit. Prosit. Give me five. Tajjeb ta' vera. Mhux tab xej tirbaħ barra wkoll. Jien qalu li tidħolek fil-competitions u tirbaħ. Ħatibqa' tirbaħ iktar quddiem? Eh? Iwa. Vera, vera tajjeb, eh? Ħafna. U inti titgħallem il-Lavwa Academy? U tajjeb it-teacher tiegħek? It-teacher tiegħi hija ommi. U tajjeb iktar? Id-darja u inkella waqt li tkun qed titgħallem? Għandina iktar teachers imma. Imma il-mami l-iktar li tajjat. Sinja li toqgħod imqareb. Eh? Ejja hawn, ejja ħdejja, ejja ħdejja. Ħad tibgħatilha bewsa l-mama? Ibgħatilha bewsa malajr. Ana morru għar-riklami, nerġgħu naraw darba oħra le. Żgur? Żgur. Promise? Promise. Tlaqna r-riklami.